4-9-9-7 għalina sa jkanta Mr. Kurt! Nħobbok bil-wis mux ftit dejjem ġo qalbi jien naħseb fik iva lilek inħobbok iva lilek sabiħa lilek inħobb ġawra ta' qalbi lilek irrid fin-niket u flena niftakar fik għax inti tfarraġni nistabar bik Iva lilek inħobbok Iva lilek irrid Xemx wis sabiħa lilek inħobb ġawra ta' qalbi lilek daqt jasal dak il-moment li inti tkun tiegħi għal dejjem ħdejk iva lilek inħobbok iva lilek sabiħa lilek inħobb ġawra ta' qalbi lilek irrid Xemx wis sabiħa lilek inħobb ġawra ta' qalbi lilek irrid Ekku, proset Kurt, li kien mistieden ukoll waqt il-programm tagħna, grazzi tal-qajt l-istedina tagħna, Kurt. Aħna l-Kurt nafu żgħir, mamma mija kemm kiber. Twal kważi daqsi kważi, għax jiena tfadalja. X'illum u lejt ftit jien. Grazzi għal ġonitina minn niftit li iktar mis-soltu llum. Kurt, x'għandna? Kolossew? Kif inti għaddej fil-mużika bħalissa? Bħalissa qed nifok aktar fuq il-fażi minn ħajti li il-fazi ta' xogħol fil-verità aktar qed nifoka fuq ix-xogħol mill-li. Okej, inti skola fiex skola lest mill-iskola sab. Tfaqna fuq il-karriera tax-xogħol. Tax-xogħol, proset. Allora tipprova tamalgama x-xogħol. Nipprova nibbilanċja mhijiex daqshekk faċli. Għalissa qed nitfgħu daqsxejn fil-ġemp il-kant għalkemm xort għadni għaddejta ġifieri. Però dejjem ukoll hemm ċans. Dejjem ukoll hemm ċans. Aħna fisem it-tim ta' produzzjoni nawguralek dak kollu tixtieq qalbek, ovvjament fisem it-tim ta' Peter Lucas Entertainment. Grazzi ħafna Kurt, Kurt naraw aktar tard ukoll waqt il-programm tagħna. Intom li qegħdin hemmhekk infakkarkom fil-paġna ta' Facebook għamlu share u like u tittob iċ-ċans li tirpu 2 pizza grazzi għall-Aqua.Eating House by Chris u aktar tard illum infakkarkom għandna Larissa Bonacci waqt l-intervista jkollna l-mixologist tagħna li hekk isemmu żewġ ingredienti mix-xarba li kienet jagħmlilna waqt il-programm tagħna tistgħu titlu iċ-ċans li tirpu the big bucket xarba taħlita verament tajba grazzi għal James Aquilina. Minn hawnhekk ukoll nixtieq ngħid grazzi lil Park Tower Supermarket, James Aquilina the mixologist bil-prodotti Finest Call, Coca-Cola, La Roma Restaurant, Logo Graphic Signs, Mario Costa Incorporated Design u Kenneth Hardware Stores Asset, Emmanuel Delicata Winemaker. The Entertainers jissuġġerixxi lil dawn l-ispettaklu jkompli.